Il-ġurnal In-Nazzjon instab ħati ta' artiklu libellus u malafamanti fil-konfront tal-Ministru Evarist Bartolò u ġie kundannat iħallas is-somma €2,000. L-artiklu bit-titlu X'qalilna l-Asfur li der fil-ħarġa tal-ħamis 24 ta' Ottubru tal-2013 tratta kwistjonijiet relatati mal-operat tal-Gvern u persuni involuti fl-istess Gvern. L-artiklu suġġerixxa li numru ta' studenti universitarji kienu qed jaffaċċjaw problemi relatati mal-istipendju u l-smart cards. Għamel dan billi fost oħrajn irrefera l-Evarist Bartolò bħala il-Ministru li jrida ta' champion u tax jifhem li kien hemm tentattiv li jitqamlu mal-istudenti wara li skont il-gazzetta pruvaw ibabsulhom l-istipendji. Iżda l-qorti notat anke bbażi ta' dokumentazzjoni provduti li l-Ministru qatt ma ħadd deċiżjoni li jitneħħew xi stipendi għal xi studenti. Għaldaqstant ikkunsidrat li ma kienx kumment ġust meta b'kumment sarkastiku ingħata jifhem li kienet skuża tal-Ministru meta qal li deċiżjoni dwar tibdil fl-istipendji saret minn wara daru. Artiklu li fih il-Ministru ġiet attribwita lilu responsabilità dwar kwistjonijiet dwar smart cards mingħajr mal-gazzetta ppreżentat ebda prova. Għalhekk il-qorti notat li ma nstabet ebda bażi fatwali u ebda provi li jissostanzjaw dawn l-allegazzjonijiet u allura jidher ċar li l-allegazzjonijiet li saru huma infondati. €2,000 oħra weħilhom il-ġurnal tal-Midja Nazzjonalista tal-Ħadd Il-Mument wara li l-qorti sabet artiklu li ħareġ fl-20 ta' Ottubru tal-2013 libellus u malafamanti fil-konfront tal-Ministru Evarist Bartolò. Artiklu bit-titlu Ħaddiema fis-servizz pubbliku jpattu qares għal deċiżjonijiet żbaljati ta' Ministri Laburisti li mhux biss għamel kummenti infondati dwar l-operat ta' diversi ministri fosthom dak tal-Edukazzjoni, iżda allega wkoll li l-istudenti se jħallsu għal żbalji li għamel il-Ministru Evarist Bartolò u nies oħra fil-Ministeru tiegħu billi skont l-artiklu ma jeħdux stipendju. Fost diversi provi li tresqu quddiem il-qorti kien hemm rapport ta' investigazzjoni li wera biċ-ċar li l-Ministru ma kien involut bl-ebda mod f'dak allegat.